Ibni ġie sforzat u saħansitra meddet sabiex jivvota favur l-emenda li se twassal għall-abort. Sostna dan missier deputat parlamentari laburista mal-ġurnal Il-Mument fejn spjega illi l-voti li tiegħed fit-19 ta' Diċembru fit-tieni qari ta' din l-emenda ma jgħodx għax ibnu ġie meddet biex jivvota kontra l-volontà tiegħu. Pressjoni li kienet konfermata wkoll mill-Gazzetta The Malta Independent on Sunday li rrapportat kif bħalissa minħabba din il-kontroversja tal-abort, id-deputati tal-Labor għaddejjin minn żmien diffiċli bi pressjoni kbira mill-kostitwenti. Is-sors li tkellem ma' Il-Mument saħaq illi jibnu kontesta l-elezzjoni ġenerali bil-karanzija mingħand Robert Tabela nnifsu illi ma kien se jdaħħal ebda forma ta' abort fil-pajjiż. U insista li bħal ibnu hemm diversi membri parlamentari laburisti oħrajn li jinsabu dispjaċuti b'dal-aġir tal-Prim Ministru Robert Tabela u staqsa għaliex Abela ma tax free vote u għaliex biddel femtu dwar il-kwistjoni tal-abort. Sema wkoll li għaddejja battalja fil-Partit Laburista kontra dawn il-manuvri minn Kastilja u biex tinstab soluzzjoni bil-għan li din l-emenda tinbidel kif toħloq qasma bejn klikka u oħra dawk li ma jridux li l-emenda tal-abort tiġi implementata u l-liberali li jinsabu mexxija mill-lit moħbija tal-Europarlamentari Cyrus Angerer u deputat laburista Randolph De Battista. Kien il-Ministru Chris Fernan nifsu li sostna li fil-waqt li jafda li t-tobba se jkun qed jara li ssir bidla fl-emenda sabiex il-possibilità ta' abbuż titnaqqas kemm jista' jkun ta' minkejja li ma elaborax kif se jkun qed isir dan u ħalla lil kulħadd fil-għama. B'tobba waqdiet jgħidu illi dak il-Fern xorta se jfisser illi jista' jsir abort qabel l-24 ġimgħa ta' tqala. Intant fid-dervista mal-ġurnal The Malta Independent, id-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg sostniet illi l-aġir u d-diskors ta' Fern huwa wieħed irresponsabbli għaliex ħadd ma jafx se jkun dan it-tibdil. Jansistiet li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista minn dejjem kienet ċara dik favur il-ħajja tal-omm u tat-tarbija fil-ġuf. Hawn semmiet kif il-liġi tal-abort qed toħloq diffikultajiet kbar għad-deputati tal-Labor ġabet magħha inkwiet sinifikanti fil-qalba tal-grupp parlamentari Laburista.